Insellmilkom. Kif hija drawwa fl-okkażjoni tal-festa ta' Santa Marija jiena nibgħatilkom ittra pastorali b'riflessjonijiet li tispirana din il-festa. Sejjer nagħtikom ġabra fil-qosor tal-ħsibijiet li għandi f'din l-ittra min jixtieq jaqraha kollha jista' jkollu kopja tagħha. Hemm persuni li isaħħruk kemm għandhom ħila jittamaw. Fihom hemm passjoni biex jagħmlu anke dak li jidher li huwa impossibbli. Huma nies li t-tama hija il-motur ta' ħajjithom. Jien konvint illi fis-satra ta' ħafna mid-djar tagħna, illi fis-swali tal-isptar, fiċ-ċelel tal-ħabs, fiċ-ċentri tar-riabilitazzjoni, fil-kuraturi ta' dar Arka u tad-dar tal-Providenza, hemm esperjenzi ta' persuni li l-ossiġnu ta' ħajjithom huwa proprju it-tama. Nies bħal dawn jagħmlulna ħafna u ħafna kuraġġ, imma mhux kulħadd huwa qawwi. Naf b'dawk li jeqtew qalbhom quddiem l-isfidi personali, familjari u soċjali. Naf persuni li tilfu it-tama fihom infushom u f'dawk ta' madwarhom. Proprju għaliex il-motur ta' ħajjithom intefa', intfielhom, allura ħajjithom saret tqila, miżewda bl-inċertezzi, beżgħat, depressjoni u dubji. Hemm min jaħseb li kollox mar il-baħar. Dan kollu li jgħid għalija u għalik jgħod ukoll għalina bħala nazzjon. Il-ġejt tkattar u f'ċertu każi tkattar sew. Komplew jinfirxu is-servizzi l-għajnuniet soċjali bris il-persuni vulnerabbli. Imma il-faqar żdied ukoll u il-fqir jaqta' qalbu, jitlef it-tama. Meta qed ngħid faqar nifhem mhux biss dak materjali, imma hemm ukoll dak affettiv, emozzjonali, kulturali, intellettwali u anke ta' valuri. Żmienna huwa immarkat b'ċertu kriżijiet fil-ħajja familjari, fl-ekonomija, anke istituzzjonali. Donnu inħolqot kultura ta' suspett f'kollox u f'kulħadd li kapaċi tagħmel ħsara kbira lill-istituzzjonijiet tad-demokrazija u lill-istess ekonomija. Inħoss li pajjiżna għandu bżonn urġenti tat-tama. L-ar disgrazzja li jista' jiġrilu l-bniedem hi meta jaqta' qalbu minn Alla. Naf b'individwi li meta ġew wiċċ b'wiċċ mad-dnub tagħhom inġibdu lura minn Alla għax ħasbu li Alla sejjer jistmerrhom. Naf oħrajn li jaħsbu li għandhom jagħlqu l-ktieb tagħhom ma' Alla għaliex il-qagħda li qegħdin fiha mhix konformi mal-liġi morali imma ma jistgħux joħorġu minnha. Anke l-Knisja trid tibqa' tittama. Taqta' qalbek meta tara tant reżistenzi għal ċertu riforma li hija meħtieġa fil-Knisja. Hawn min qiegħed jitfixkel quddiem ċertu aġġornament fl-approċċ pastorali li qiegħda tagħmel il-Knisja. B'xorta ħażina għandna wkoll il-profeti tal-qerda li fil-ħeġġa reliġjuża li għandhom aktar moħħhom biex jaraw it-teba' mill-ħafna tajjeb li hemm fil-bniedem.
aktar jeħlu fl-iżbal milli japprezzaw l-isforz li tagħmel il-persuna, anke sforz ċkejken biex din tqum fuq riġlejja biex jaffermaw il-ġustizzja ta' Alla, jikkontrollaw il-ħniena tiegħu. Atteġġamenti bħal dawn ixejnu it-tama fil-bnedmejn u jagħmlu mill-Knisja dak li qatt m'għandha tkun. Il-Knisja u teżisti biex toffri tama vera lill-bnedmejn. Għalhekk m'għandna nħallu lil ħadd jisirqilna id-dritt għat-tama. Huwa impossibbli li wieħed jgħix mingħajr it-tama, imma fil-ħajja hemm ħafna tamiet kbar u żgħar. U għalhekk il-mistoqsija l-kbira hi liema hija t-tama li ma tqarraqx. Il-kisbiet li għamlet ix-xjenza, t-teknoloġija, il-politika huma bla tarf u għandna nkunu grati tassew għat-tamiet li jixelu fil-qlub ta' ħafna. Ħasra li mhux kulħadd jista' jgawdi mill-kisbiet li jsiru bis-saħħa ta' dawn il-għodod għaliex saħansitra hemm min jiġi sfruttat biex iduq il-frott tagħhom bħal fil-kamp tas-saħħa jew meta jiġi bżonn għal xi servizz professjonali. Imma din it-tama soċjali taf tkun fattur ta' delużjonijiet kbar anke meta wieħed iħaddem dawn il-għodod bil-qies, xorta waħda ma jissodisfawniex għal kollox. But imħaxxen ma jfissirx li l-qalb hija dejjem mimlija. Għalhekk nistaqsi liema hi dik it-tama li tista' toffri serħan tal-qalb u tal-moħħ. Alla huwa s-sies ta' kull tama. Dan ma jfissirx li l-bniedem jistenna li jikseb xi ħaġa, oġġett mingħand Alla, imma jittama li Alla jkun miegħu u qribu. Sant Westin jgħid ħafna jittamaw li jiksbu xi ħaġa mingħand Alla, imma ma jixtiequx lilu. Int ixxennaq biss għal Alla. U t-tweġiba ta' Alla għax-xewqa tal-bniedem hija proprju il-persuna ta' Ġesu Kristu. U għalhekk li missierna San Pawl jgħid Ġesu Kristu huwa it-tama tagħna. Ġesu jagħmel il-qalb lil dawk li tilfu it-tama. Meta darba lema raġel għama minn twelidu, id-dixxiepli jistaqsewh dan twilet għama għax dinebqu jew għaliex dimbu il-ġenituri tiegħu. Ġesu ma jitfixkielx fid-dnub, Ġesu ma jintilifx f'xi diskussjoni teoloġika dwar ir-responsabilità morali, minflok jipprova iqabbad dik il-fjamma mitfija tat-tama f'dan il-bniedem għama. Fil-waqt li dawk ta' madjul Ġesu waqfu fuq il-ħtija morali, Ġesu ġietu ħniena minnu għax kien bniedem bla tama. Dak li għall-komunità ċivili u għall-komunità reliġjuża kien tqies bħala skart, f'għajnejn Ġesu kien opportunità biex Alla jikkomunika lilu nnifsu. Dak li fil-ġudizzju tal-bniedem kien manifestazzjoni tad-dnub għal Kristu sar manifestazzjoni tal-grazzja ta' Alla. Imma l-aqwa mument fil-ħajja ta' Ġesu li jimliena bit-tama soda huwa il-ġrajja tal-qawmien mill-mewt tiegħu. Fit-tridu tal-għid wardet it-tama
it-twemmejn tagħna huwa mixja ta' fidej li titlaq minn dan il-fatt li seħħ fl-istorja. Ġesu miet għal dnubietna, ġie midfun u fit-tielet jum qam. Kieku Kristu ma qamx, it-tama tagħna hija fierħa. Fid-dawl tal-qawmien mill-mewt, anke l-imsallab huwa elm ta' tama. Ġesu kurċifiss huwa għajn ta' tama li wardet sewwa sew bil-qawwa tal-imħabba. Għax l-imħabba ġeddet dak kollu li messet miegħu. Hekk flejt ta' Kristu, Ġesu biddel id-dnub tagħna f'maħfra, il-mewt tagħna f'qawmien, il-biża' tagħna fiduċja. Huwa għalhekk li fuq is-salib twieldet u titwielet mill-ġdejt it-tama tagħna. Għalhekk li ma' Ġesu kull dalma tagħna tista' tiġi imdawla, mibdula f'dawl. Kull telfa f'rebħa, kull tieħi l-qalb f'tama. Alla diġà qiegħed wara l-bieb tagħna, il-ħabbata f'idejh, imma ma jistax jidħol jekk ma niftħolux. U billi aħna nitnikru fil-ħwejjeġ ta' Alla, it-tama tagħna hija waħda, li Alla jibqa' jittama li niftħulu biex jidħol. Alla jibqa' jistennina anke meta nittraduh. Għalhekk huwa skandlu kbir meta aħna l-insara naraw kollox minnu ċali iswed. Ma hemm ebda ċirkustanza negattiva kemm hi negattiva li għandha iżżommna lura għaliex l-insara mhumiex nies tad-dlam imma nies tad-dawl. Ma jċedux għal-lejl imma jittamaw fiż-żernieq. Mhumiex mirbuħa mill-mewt imma jixxenqu għall-qawmien. Mhumiex mawġa taħt it-toqol tal-ħażin għaliex dejjem jafdaw fil-possibilità blaqat tat-tajjeb. Din hi it-tama nisranija. Għalhekk irrid nagħmlilkom kuraġġ. Ikunu kemm ikunu kbar id-diffikultajiet li niltaqgħu magħhom, inkluż fil-qasam tal-ħajja spiritwali, la darba Alla qiegħed joffri li jkun sieħeb tagħna fil-mixja tagħna, qatt ma għandna inċedu l-armi. Taf tkun fil-qalba tax-xitwa u ġewwa fik ikun jammar is-sajf. Meta wieħed jittama ma jfissirx illi joqgħod jistenna il-bajtra taqa' f'ħalqu. It-tama hija frott ta' disċerniment. Dan l-eżerċizzju huwa meħtieġ għaliex ir-realtà mhix dejjem dak illi jidher mal-ewwel daqqatajn. Barra il-bniedem li jidher hemm il-bniedem interjuri li kapaċi jkollu ġawar prezzjuż mistur ġewwa fih. Il-bniedem li jittama kapaċi joħroġ fid-dijer dan it-teżor. U għalhekk Sant Agustin jgħid li it-tama għandha żewġ tibniet, ir-rabja u l-kuraġġ. Ir-rabja lill-affarijiet kif huma u l-kuraġġ biex l-affarijiet jinbidlu. Għall-komunità nisranija id-don tat-tama huwa responsabilità, fis-sens illi huwa dmejr tagħna l-insara li ngħinu biex is-soċjetà ikollha proġetti ta' tama għall-futur. Imma biex nissodisfaw ix-xewqat tal-bniedem
m'għandniex noffru tagħmiet bi prezz irħis. Pereżempju, dan huwa l-każ meta noffru id-droga għar-rikreazzjoni jew dik legalizzata. Li l-bniedem ma nissodisfawhx billi nagħtuh dak li jrid li jitlob, imma billi nipprovdulu dak li għandu bżonn skont id-dinjità tiegħu. Huwa tajjeb li wieħed joffri x-xogħol lill-immigranti, imma li dawn jaħdmu f'kundizzjonijiet ħażina u paga inqas minn dik li jistħoq ilhom, għalija dan huwa forma ta' skjavitu jasar ġdejt. Għalhekk kulħadd skont il-kompetenza tiegħu huwa msejjaħ jgħin biex in-nazzjon jiddixxerni toroq ta' tama. Is-soċjetà terġa' issejb it-tama meta il-bniedem ikun fil-qalba ta' l-istituzzjonijiet tagħha, meta tissaħħaħ is-solidarjetà bejnietna, meta s-soċjetà ma tingħalaqx fil-biża' ta' ċertezzi folots, meta tinvesti fl-iżvilupp u fil-paċi, meta tinfetaħ għaż-żgħażagħ u toffrilhom perspettivi serji fl-edukazzjoni u fix-xogħol, meta tinvesti fil-familja, meta tirrispetta il-kuxjenza u l-ideali taċ-ċittadini, meta tħares il-ħajja fil-qdusija tagħha u għalhekk tbarri l-abort u l-eutanasja. Ftit jiem oħra niċċelebraw is-solennità ta' Marija mtella is-sema bir-ruħ u l-ġisem. L-Għid tal-Assunta jiftiem biss fid-dawl tal-Għid il-Kbir ta' Ġesu Kristu. Dik li aħna nsejħu il-Kwindiċina ta' Santa Marija, il-Knisja Biżantina issejjaħlu ir-Randan qasir tal-Verġni imbierka. Kejf matul ir-Randan aħna nitħejjew għall-Għid il-Kbir, matul dawn l-14 il-jum qabel il-festa tal-Assunta huma jistennew l-Għid ta' Marija, il-festa tal-festej ta' Alla u Omna. Kif il-Knisja għandha il-velja tal-Għid huma jiċċelebraw il-velja tal-Assunta. Bħal fil-lejl ta' Sibt il-Għid, il-Knisja ma torqodx biex tistenna lil Kristu iqum mill-mewt, hekk lejliet il-festa ta' Santa Marija, il-komunità nisranija tisar biex mas-sebħ tal-15 ta' Awwissu hija timtela bit-tama li ġġib magħha l-Assunta. Għal kważi 20 sena id-djoċesi tagħna ilha tiċċelebra il-velja tal-Assunta quddiem dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Nixtieq li din is-sara Marjana tkompli tkun ċelebrazzjoni speċjali fil-kalendarju tal-ħajja tad-djoċesi. Għalhekk inħeġġeġ lilkom familji, lilkom żgħażagħ, lilkom komunitajiet reliġjużi, komunitajiet parrokjali, lilkom ħuti saċerdoti biex iżommu dall-appuntament annwali tal-Għid tas-sajf. Min qalbi nerġa' intennilkom, għamlu il-qalb. Daqskemm aħna il-poplu tal-Għid u l-għanja tagħna hija l-Alleluja kif jgħid Sant Wistin, intennilkom
Aħna il-poplu tal-Assunta u l-għanja tagħna hi l-Alleluja. Propju għaliex Marija imtella is-sema bir-ruħ u l-ġisem hija sinjal ta' tama żgura. Nawguralkom illi Alla tat-tama jimliekom bil-barka tiegħu. Il-paċi magħkom.